Malta laħqet pass importanti fit-tranzizzjoni enerġetika tagħha, hekk kif is-sena li għaddiet irreġistrat 17.2% tal-konsum tal-enerġija minn sorsi rinnovabbli. Dan jikkostitwixxi żieda ta' 1.8 punti perċentwali meta mqabbel mas-sena ta' qabel skont ċifri uffiċjali tal-Eurostat u jikkonferma xejra ta' tkabbir kostanti fl-aħħar 10 snin. Fl-2014 is-sem tal-enerġija rinnovabbli f'Malta kien inqas minn 5%. Il-fatt li dan it-tripla f'10 snin jitqis bħala riżultat sinifikanti, speċjalment meta wieħed iqis id-daqs żgħir tal-pajjiż u l-limitazzjonijiet ġeografiċi ta' Malta. Illum pajjiżna jiklassifika aħjar minn numru ta' stati membri oħra tal-Unjoni Ewropea, fosthom l-Irlanda, il-Lussemburgu u l-Belġju u jinsab qrib il-livelli tal-Polonja. Fuq livell Ewropew il-medja tal-Unjoni Ewropea fl-2024 kienet ta' 25.2%. Pajjiżi nordiċi bħall-Iżvezja, il-Finlandja u Danimarka fuq qudiemnet. Minkejja dan Malta reġistrat waħda mill-akbar żidiet minn sena l-oħra fost l-istati membri, b'4 pajjiżi biss li qabżuha f'dan ir-rigward. F'dan kollu l-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma għandha rwol importanti fl-iżvilupp ta' skemi ta' sapport li jħeġġu l-użu ta' teknoloġiji rinnovabbli, inkluż pannelli fotovoltaiċi, solar water heaters, heat pumps u sistemi ta' ħażna tal-enerġija, kemm fis-settur domestiku kif ukoll f'dak industrijali u tas-servizzi.